L-odwa tajba lilkom il-koll eżis ħutejjew infaħħu lil Mulej bil-liturġija tas-sigħat bis-salmi insibu paġna 3 biex nagħtu bidu bis-sejħat tifħir l-Alla. Mulej iftaħ li xoftejja U fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Kristu il-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew naduraw. Flimkien Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-Mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersu quddiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajat ta' ferħ. Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għaxalla kbir u il-Mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċ tal-oljiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arku btejna, quddiem il-Mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistimerlu dan in-nisel u jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-Mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Paġna 27. Sqewħ il-ħall, sawtuh bil-qasba, nifduh bl-imsiemer blanza, mill-ġisem safi ħareġ u gelgel demmu kollu. Ofli maċmara nħasslu, is-sema, l-art u l-kwiker. Flimkien, salib, sinjal ta' mħabba, intlaqwa fost is-siġar, mem xoħra tixbaħ lilek fil-frott, fil-wart, fil-werqa. Siemer, owda ħelwa, xpis ħelu irfajtu fuqkom. O siġra kbira u għolja, il-frijaj tiegħek baxxi u rattab lebusija li tagħtek in-natura. Kun sodda radba u xirqa għal ġisem tar-Re tagħna. Int biss kon dik li stħaqlek il-prezz tal-fidwa tnewwel u tħejji port tal-bniedem biex fih mill-arqa jisalva, maħsul fid-demm imqaddes li taħ il-ħaruf talla. Tinata dejjem glorja kif lill-Missier u lill-Liben, hekk lill-Ispirtu Santu, it-Trinità qaddisa lill-grazzja tagħha fdietna u dejjem qed iżżommna. Amen. Fid-dieqa tiegħi lil Sidi infittex, nerfa' idi u nitlob. Bleħen qawwi l-Alla insejjaħ l-Alla biex jismani. Fid-dieqa tiegħi lil Sidi nfittex, ma nejjiex bil-lejl, nerfa' idi u nitlob, ma tridx taf faraġġ qalbi. Niftakar f'Alla u nitniet, jiena u naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfara għajnejja, jiena mħawwad u ma nistax nitkellem. Naħseb fi żmien li moddi, niftakar fi snin ta' qabel. Bil-lejl nitħaddet f'qalbi, naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna siedna, mhux se jibqa' jurina imħabtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu, mhuwiex se jibqa' jżomm kelmtu min nisel għal ieħor. Nesa Alla juri ħnina magħna, jew ħebaħ nientu fil-għadab tiegħi.
ikolli ngħid dan u l-għali tiegħi li Alla l-għoli biddel emejla mintu. U naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-modi. Naħseb kull ma int għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb u turi qawwietek fost il-popli. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek, l-uliet ta' Ġakob u ta' Giuseppi. Rawk l-mijiet u Alla, rawk l-mijiet u twerru u saqiħ il-baħar trijet. Misħab nizlet ix-xita, wismewiet tredu, leħ ma' kullimkien il-beraq tiegħek. Il-ħsejjes tarrat tiegħek waħda f'waħda, il-beraq dawwa lid-dinja, tredet u teżżet l-art. Triqtek fuq il-baħar, fuq l-ibħra l-kbar il-mixja tiegħek, u ħadd ma jsibhom il-passi tiegħek. Mexxejt bħal merħla l-poplu tiegħek bit Mosè u Aaron. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Fid-dieqa tiegħi lil Sidi nfittex, nerfa' idi u nitlob. Jekk mitna ma' Kristu, nemnu li għad ngħixu wkoll ma' Kristu. Qalbi tifraħ fil-mulej bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħi. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd ma hu qaddis bħal mulej, ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Toqgħodux titkabbru iżjed bi kliemkom, kliem kburi ma joħroġ iżjed minn fomkom. Għax il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijin tkisser u tħażmu bil-ħila id-dajfejn. Min kellu bix-xeba mar jaħdem għal ħobżu, imma l-imġewwaħ ma baqax jitħabat. Il-mara bla tfal wildet seba u l-om ta' bosta wliet tilfet saħħitha. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, inizzel fart l-imwiet u jtella minna. Il-mulej ifaqqar u jani, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mitrab lill-imsejken u jerfa' lil-fqejr mill-miżbla. Biex mal-kbarat iqedhom u jagħtihom post ta' ġieħ. Għax tal-mulej huma l-kolonni tal-art, fuqhom u jqiegħed id-dinja. Huwa jħares il-mixi ta' ħbiebu imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej werwer lil min jeħodha miegħu u fuqu mis-sema jried. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti s-seta lis-sultan tiegħu, jolli u qawwi lill-midluk tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien? Jekk mitna ma' Kristu, nemnu li għad ngħixu wkoll ma' Kristu. Kristu Ġesu sar għalina il-erf ġej minant Alla, ġustizzja, dusija u fidwa. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. In-nar jimxi qudiemu u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja tara dan l-art u titriet. Bħax-xama jdubu l-montanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru s-smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli u jiftaħru biex bijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda minħabba l-ġustizzja tiegħek mulej. Għax int mulej, inti l-oli, il-fuq mill-art kollha u ħafna mill-allat.
iħobb il-mulej lil min jobot il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlisom minn idejn il-ħżiena. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. Kristu Ġesu sara lina erf ġej minn Alla, ġustizzja, dusija u fidwa. Mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbist rasi ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jisawtuni. Ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti. Maħbejt wiċċi mit-tajjej u l-bżieq. Sid il-mulej jenni, għalek ma nitħawwaċ, għalek għamilt wiċċi bħażniet, jien naf li ma jkollix mniex nistħi. Mulej Ġesu Kristu, Mulej Ġesu Kristu, inti fdejtna b'demmek. Min kull tribu u l-sien, min kull poplu u ġens. Int fdejtna b'demmek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mulej Ġesu Kristu, int fdejtna b'demmek. Imma bil-wifqa. Id-dem ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla inadda fil-kuxjenza tagħna mill-emil mejjet biex naqdu lill-Alla il-ħaj. Namlu s-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla Izrael għaliex ġejżur u jifdej Flimkien u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. bħalma kien wiegħed fl-imoddi b'fomm il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina li meħlu sejn minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġaw mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-oli jiżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. Id-dem ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla inadda fil-kuxjenza tagħna mill-emil mejjet biex naqdu lill-Alla il-ħaj. Kristu fdina u salvana bis-saħħa tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Nitolbuh u ngħidulu. Ħenn għalina mulej. Intlajt brida sħiħa lejn Ġerusalemm biex tbati u tmut u hekk tidħol fil-glorja tiegħek. Wassal il-Knisja tiegħek fil-ferħ tal-għid bla tmiem. Inġejt merfuħ il-fuq u msallab u rrid li soldat jinfidlek ġembek blanza. Fejjaq mulej il-ġrieħi tagħna. Int waqqaf salibek fuq l-art bħal siġra tal-ħajja. Xerred bil-kotra il-frott tiegħu fuq dawk li ħadu t-tweli ġdejt bil-mamudija. Int kif kont imdendel mis-salib, ħfirt lil-ħalliel li nidem. Qader u waħfer lilna midinbejn. Jew nitolbu u niġbru dawn it-talbit tagħna fit-talba li Marja tina s-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rrid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Nixtieq nafsakom li jien sejjer nkun disponibbli għal qrar f'dan il-ġemp tal-Knisja, jiġifieri naħa tal-lemin tagħkom. Kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriċ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħazina u jibda Atuni widen u ersu leha Isimo lehi u tidurru Hatnamel makum li b'al dejem Dini meħabti skont il-wedi Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ba'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Borġ u Barbara. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri għaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Kristu Ġesu li għalina tajt ħajtek fuq salib biex ikollna il-ħajja ta' dejjem. Kristu ħniena. Mulej, int is-Salvatur tagħna, il-ħelsien u l-paċi ta' dawk li jilqawk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, ried li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Sidi l-mulej tan il-sin ta' wieħed mgħallem biex naraf nejn lill-għajjiem b'xi kelma. Ta' kull filgħodu qajjim li widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbist rasi, ma rġajtx lura.
Tajdari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfu l-ħiti. Maħbejċ wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jenni, għalek ma nitħawaċ. Għalek għamilt wiċċi bħażniet. Jien naf li ma jkollix imnix nisħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaq flimkien. Minu kontrija ħajersaq lejja. Ara sidi l-mulej jenni. Min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix għax il-ħeġġa l-darek fnietni. It-tajjir ta' min jgħajja lilek waqa' fuqi. Ngħidu u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni, fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd u min ifarraġni u ma kelli lil-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħal meta kont bilaċ. Ngħidu fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħa l-isem ta' Alla bana, inkabru bana ta' ratti l-ħajr. Ek jaraw l-msejkna u jifirħu u tamlu l-qalb intom li tfittxu l-Alla. Għax jisma l-fqajrin il-mulej ma jistmerx l-mjassrin tiegħu. Ngħidu fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Kjoġobkom nqumu l-kol bil-wifqa. U tifħi lila Kristu, Gloria u tifħi lila Kristu. Islim għalik, Sultan tana, li qatt tar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħarub ġwejjed għal-qatla. Gloria u tifħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom? U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U hu qalilhom: Morru l-belt għand it-tali jwejdulu: Għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih: Jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: Dak li jmitt idu u jbill il-ħobs fil-plat wieħed miegħi, dak li se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih li dak il-bniedem kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li jittradih u qallu: Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: Int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej.
Dan il-Vanġelu eżies mhuwiex rakkont, storja, imma huwa wkoll il-ħajja tagħna, il-ġrajja tagħna. Anke jien, il-koll kemm aħna li aħna d-disċiepli ta' Ġesu, jista' jkun hemm mumenti fejn fil-ħajja tagħna aħna lil Ġesu nittraduh kif għamel Ġuda. U l-aktar ħaġa faċli li bija huwa nittradixxu lill-Alla huwa l-irbit tiegħi mal-flus. Il-flus ifissru ħafna. Il-flus ma tfissirx biss kemm għandek, ma l-flus jista' jfisser kollha anke jien norbot ħajti, norbot qalbi, l-ewwel qabel kollox ix-xogħol. Imbagħad jekk jibqa' ħin għal Alla, insejb ħin. Tista' tkun id-dar, il-karozza, hemm ħafna affarijiet. U għalhekk illum qabel nidħlu propju għada jekk il-bambinerejt nibdew it-tridu tal-għid fejn Ġesu mill-ġdejt jerġa' jiġborna madwaru għall-ikla tal-għid u nfakru it-twaqqif tal-Ewkaristija fil-għaxija b'mod speċjali il-ħasil tar-riġlejn. Dan il-ġurnata, dan il-jum għandna nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nistaqsu dik il-mistoqsija li jagħmlu l-apostli lil Ġesu. Jaqgħu jien min mulej. Ejjew nagħmlu llum ġurnata ta' riflessjoni, ta' eżami tal-kuxjenza tal-ħajja tiegħi. U impoġġu propju din il-mistoqsija. Min għandu l-ewwel post fil-qalb tiegħi? Il-mulej Ġesu jallimna l-erf tas-sew ta' min jittama fl-għajnuna ta' Alla qatt ma jiġi nieqes. Nitolbuh u ngħidulu għenna mulej fid-djufija tagħna. Għenna mulej fid-djufija tagħna. Għall-Knisja sabiex qatt ma titradixxi lil Kristu l-arus tagħha li għalija ta' ħajtu fuq is-salib. Nitolbu. Għall-mexxejja tal-popli sabiex jimxu fit-triq ta' dialogu ħalli tinstab soluzzjoni għal paċi għal kulħadd, partikolarment fl-Ukranja u r-Russja. Nitolbu. Għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu biex jitqabdu it-taqbida it-tajba b'risq il-foqra, iż-żgħar u dawk li s-soċjetà twarrab. Nitolbu. Għalina l-koll biex narfu natfu qalbna ħalli tkun tista' tassew tilqa il-preżenza ta' Kristu. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-mara li tilqa l-kelma, għatina il-qawwa, il-familji tagħna jilqgħu kelmtek mulej u jgħixu fl-imħabba tagħhom ma' xulxin. Nitolbu. Għati l-qawwa lil-morda u l-dak kollha li jduru bihom sabiex huma jarfu jorbtu din id-dbatija tagħhom ma' tiegħek għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier il-ħniena il-qajt talba li qegħdin nagħmlulek aktar ma qed joqrob il-jum tal-għid li fih Kristu wara li xerred demmu għal dnubietna qam mill-imwiet ħalli jkollna sehem miegħu fil-glorja. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ma jinxejn mulej għax mitrab jintnissilt imma inti tħobni u għalija intmilt taħti salib nistabis jien nistħal tiegħek jien kolni kemm jien Khud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu fġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmien glorjuż tiegħu mill-mewt. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu l-qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-semewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-semewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġesu tiegħi, rasek lażiża, min igizlek dak ix-xew, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu tajjeb ħafer Ġesu tiegħi min kellu l-ħila jerfa' idu fuq ħaddejk kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer Ġesu tiegħi ġismek imqaddes min bla ħnina ħarsien
spallejk kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu ħen Ġesu tiegħi idejk minni fet dawk li msimer tal-ħatin kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu ħen nitolbu. U Alla li tista' kollox wettaq il-qlub tagħna fit-tama li jint bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina il-ħajja ta' dejjem kif jurina il-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristus jedna. Namlikom l-avviżi l-ewwel qabel kollox nixtieq nfakkarkom biex ma nħallux il-qrara l-aħħar minuta. Dolodu hawn is-saċerdot dispost biex jagħtikom il-maħfra ta' Alla minħoss li għandu jersaq għal qrar jieħu l-okkażjoni ju jersaq. Imbagħad il-lejla fis-sitta sejrin nagħmlu ċelebrazzjoni penitenzjali fejn ikun hawn diversi konfessuri biex wieħed ikun jista' iqer. Imbagħad iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dan it-tridu tal-Eid. Għada il-ħamis ma jkunx hawn qudies fil-knejjes. Issir biss filgħodu dik ta' tberik ta' żjud li tkun fil-katedral ta' Għawdex fejn is-saċerdoti kollha flimkien mal-isqof iġeddu il-wedijiet saċerdotali tagħhom. Huwa jum is-saċerdoti u għalhekk nitlobkom biex titolbu għalina. Aħna wkoll għandna bżonn it-talb tagħkom. Aħna wkoll bħalkom fraġli. Għandna bżonn il-maħfra u l-ħniena ta' Alla. Walakin ħeġġukom biex il-ġurnata ta' għada tkun talb għal qdusija tas-saċerdoti. Kif ukoll anke l-offerti tagħkom imorru għal dan il-għan li jisiru fil-qudiesa ta' ħamis ix-xirka. Hawnhekk il-qudiesa tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Imbagħad wara sa nofs il-lejl il-Knisja tibqa' miftuħa għall-adorazzjoni ta' Ġesu fuq l-artal tar-repożizzjoni. Nhar il-ġimgħa l-kbira il-Knisja terġa' tiftaħ filgħodu u tkun miftuħa għal vjesti sal-ħin ta' nofsinhar. F'nofsinhar il-vjesti jispiċċaw għaliex imbagħad irridu nħejju ruħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-adorazzjoni tas-salib li din tibda fit-3 ta' filgħaxija, fit-3 ta' wara nofsinhar. Imbagħad sibt il-Eid filgħodu. Hawnhekk f'dan is-santwarju issir ċelebrazzjoni unika, ċelebrazzjoni tas-sew sabiħa, is-sija tal-Omm bejn mid-9 u l-10 flimkien mal-isqof ninġabru hawnhekk biex nassistu lill-Omna Marija fil-ġlieda tagħha. Għalhekk din iċ-ċelebrazzjoni hija imsemmija is-sija tal-Omm għaliex Marija wkoll għaddiet mill-prova u l-martirju tagħha. Il-ġlieda tal-fidi tgħiduli kif, fejn? Għaddi taħdejn il-qabar. Temmen
li għal-kem qed tara dik il-ġebla bil-qabar magħluq bina dak li qal ħajwetqu u fit-tielet jum se jeriqhom. Din hi ċelebrazzjoni li kien il-Papa Ġwanni Pawlu II li rieda li ssir fis-santwarji Marjani kollha. U għalhekk inħeġġiġkom ejjew ċelebrazzjoni tas-sew sabiħa bi kliem u tagħlim sabiħ ħafna. Din tkun mid-9 sal-10. Imbagħad il-velja tal-għejd. Il-ħajja tagħna iżjes issejp il-qofol tagħha f'dejn il-velja. Lest int li tiltaqa' ma' Kristu? Lest li tisar? Għalhekk nagħmluha tard bil-lejl. Kemm nabdu ħin fid-divertiment fl-iljieli u fil-parties. Imbagħad dan il-lejl maħniex kapaċi nisru, u għalhekk il-Knisja tistedinna biex nisru. U nisru billi nirriflettu fuq dak li qalilna Ġesu sakemm narawh ħaj fostna. Din hija l-velja tal-għejd li tibda f'dan is-santwarju fit-8:30 ta' filgħaxija. Imbagħad il-quddies ta' nhar il-għejd il-kbir il-ħadd ikun kollu bħal dak ta' nhar ta' ħadd, jiġifieri fis-6:15, 8:30, 10, 11:15 u l-5 ta' filgħaxija. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inselmu lill-Omna Marija u ngħidu flimkien 3 Ava Marijiet, nofruhom hekk propju ħalli dan il-għejd iġeddidna tassew fi Kristu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ifa kienet imbikkiħa, l-om dejn bina fid-batiħa. Fuq salibi midden, ta' din l-om il-qalb maqsuma, dak li mrar bluġieħ mitmuha, ifet sejfin likmen.